Zam, għanna xaħġa speċjali għalikom, għax għanna il-kanzunetta rebbieħa ta' Mużika Mużika 2021 ħarsa biss! Fittexit l-ħina dej Blat ħalli bħat jarak Ftit ħina li nat Jek ma tistax jibat li messaċ Nifi ma situazzjoni I prova ċaħad nix nibħadi steni Grazzi kbira, wirja stupenda minn Klibza Miss Stevens, Nadia Vella, Glenn Vella u Ellen Xiberra. Applaus kbir lil dan it-talent kbir Malti.